Il-Maltin huma t-tieni l-aktar nies li jixtru ħwejjeġ minn fuq l-internet, jadduna biss l-Ingliżi. Dan ħareġ minn statistika pubblikata mill-Aġenzija Ewropea Eurostat li kisbet informazzjoni dwar kif u għaliex l-Ewropej jużaw l-internet. Ħareġ b'mod partikolari li 72% tal-Maltin li xtraw oġġett online xtraw il-ħwejjeġ. L-Ingliżi għaddewna biss bi 2%. Mbagħad ġejna s-seba' post fejn jidħol xiri ta' kotba, magazines u gazzetti online. Interessanti l-fatt li żgħażagħ Maltin ta' bejn is-16 u l-24 sena huma l-ħames l-aktar li jixtru affarijiet minn fuq l-internet. Qabel iż-żgħażagħ Maltin hemm dawk Ingliżi, Finlandiżi, Daniżi u Olandiżi. 83% taż-żgħażagħ Maltin ta' din l-età jixtru permezz tal-internet, rata ferm ogħla mill-medja Ewropea ta' 68%. Il-Maltin ta' bejn il-25 u l-34 sena wkoll issuperaw il-medja ta' kemm minnhom jixtru online. Iżda mbagħad minn 35 sena il fuq il-medja tal-Maltin li jixtru online hija inqas minn dik Ewropea. U d-diskrepanza bejn il-medja Ewropea u dik Maltija tiżdied aktar kemm tiżdied l-età. Madwar l-Ewropa kollha l-ammont ta' individwi li xtraw online iżdied minn 30% 8 snin ilu għal 53% din is-sena. Dawk li qalu li ma xtraw xejn online semmew diversi raġunijiet, iżda l-maġġoranza, 75%, qalu li jippreferu jagħmlu kuntatt wiċċ in wiċċ meta jakkwistaw xi ħaġa. 27% kienu mħassba dwar is-sigurtà u l-privatezza meta jakkwistaw xi ħaġa online. Iżda il-maġġoranza sodisfatti, infatti 70% tal-Ewropej qalu li ma ltaqgħu ma' ebda problema. Bħal Maltin il-kumplament tal-Ewropej xtraw l-aktar ħwejjeġ u mbagħad biljetti ta' vjaġġar jew akkomodazzjoni, oġġetti għad-dar u ġugarelli.